Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Father Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. Fir-riflessjoni tagħna llum eżisti dwar id-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima, se nkomplu nirriflettu fuq id-dera ta' 13 ta' Settembru tal-1917. Fl-aħħar programm irriflettejt fuq l-ewwel parti ta' x'tikteb Sor Luċija dwar din id-dera, issa ħanirrifletti dwar it-tieni parti ta' x'tikteb Sor Luċija fil-memwars fit-tifkiriet tagħha. Luċija tikteb hekk: Fl-aħħar wasanna il-kova dajrja, u malli wasanna din is-siġra tal-ballut tal-liċi, bdejna ngħidu ir-rużarju man-nies. Ftit wara rajna il-berqa. Imbagħad il-Madonna deret fuq is-siġra. Ibqgħu għejdu rużarju biex taqilu it-tmiem tal-gwerra. F'Ottubru jiġi l-mulej flimkien mal-Madonna tad-Duluri u tal-Karmelu. San Giusepp se jidher mal-Bambin Ġesu biex ibierek id-dinja. Is-sagrifiċċji tagħkom joġbuh l-Alla. U ma jridkomx torqdu bil-ħabel, iżda għandkom tilbsuh biss matul il-ġurnata. Luċija tgħidilha: Alluri biex ngħidlek ħafna xorti biex tfejjaq xi morda u l-trux imutu. U l-Madonna twieġeb: Iva, se nfejjaq lil xi wħud iżda mhux l-oħrajn. F'Ottubru nwettaq miraklu biex kulħadd jemmen. Imbagħad il-Madonna bdiet tira l fuq bħas-soltu u sparixxiet. Biex ngħidlek eżisti l-kontenut ta' din id-dera huwa sempliċi ħafna. Tibda b'messaġġ illi kważi ġewwa Fatima, f'kull messaġġ mhux dejjem ma kważi dejjem, il-Madonna tagħmel sejħa għat-talba tar-Rużarju. Huwa messaġġ repetittiv. Eżisti, il-Madonna tirrepeti ħafna lilha nfisha għaliex għax hija omm. Ir-repetizzjoni hija karatteristika tal-ommijiet. L-ommijiet tant drabi jirrepetu ħafna ma' wliedhom. Għaliex ħafna drabi mhuwiex il-messaġġ jekk hu ġdid jew le li jkun fil-qalba tal-interventi tal-Madonna, mija l-pedagoġija tal-Madonna, il-mod kif il-Madonna teduka l-tfal u permezz ta' tfal teduka lilna l-koll. Tedukana billi tirrepeti. Fl-aħħar mill-aħħar janka l-pedagoġija tal-Knisja bħala omna magħna bħala wlieda, illi il-liturġija pereżempju, il-kelma tal-Alla, tirrepetija tant drabi matul is-sena. Biss kull 3 snin aħna naqraw il-Bibja kollha. Bejn liturġija tas-sigħat u bejn il-liturġija tal-kelma fl-Ewkaristija fil-Qudiesa għandna dir-repetizzjoni. Il-Knisja li hija li semmanna kontinwament, tedukana pass pass. U hawnhekk hekk tagħmel Omna Marija tirrepeti biex teduka. Ikun żball jekk id-deritt tal-Madonna jaqlu fina kurzita isna rridu niskopru xi ħaġa ġdida. L-ewwel ħaġa tkun xi ħaġa ġdida mhix mill-Madonna. Eżisti, il-Madonna anke l-uniku kelma li tgħid fil-Vanġelu għamlu dak li jgħidilkom Ġesu, hija qed tirrepeti lil Ġesu. Eżisti. Jiġifieri fin-natura tagħha bħala omm mhijiex hemmhekk biex toqgħod tgħidilna affarijiet ta' kurzita, affarijiet ta' ma nafxiex, le. Imma tittedukana u tedukana f'dak li hu essenzjali. Hawnhekk fuq xiex tirrepeti, fuq it-talb. Itolbu. Kemm il-darba Omna Marija fid-deritt tagħha ġewwa Fatima qaltilna itolbu. Mat-talb issieħeb dejjem is-sakrifiċċju l-Madonna. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, Teris, kif rob nsejħilha jiena x'hekk isimha.
fil-kidba tagħha storja ta' ruħ tgħid li it-talb u s-sagrifiċċju huma l-armi li bihom tirbaħ kollox illi Ġesu lilha ta'. U dawn eżistijej huma realtà. Aħna nistgħu immissu qalb il-bniedem bil-qawwa tat-talb u s-sagrifiċċju iktar mill-qawwa tal-kliem. U xhieda ta' dan huma s-sorijiet ta' klawsura. Is-sorijiet ta' klawsura eżistijej speċifikament ħajjithom hija mogħtija għal Alla, talb u għall-komunità. U juruna illi fil-moħba tal-monasteru lilin mid-dinja, lilin mill-attenzjoni kollha tad-dinja, juruna il-primat tat-talb u l-qawwa tat-talb eżistijej. U Omna Marija dejjem tfakkarna, itolbu. Qatt ma ħtiġba tgħidilna fl-aħħar mill-aħħar noħduha bi kbira li Madonna tgħidilna tandrabi jitolbu meta Ġesu nnifsu jgħidilna biex nitolbu bla waqfien. Meta San Pawl stess jgħidilna itolbu bla ma taqtaw. Ġifieri jekk il-mulej Ġesu għamlilna dil-enfasi tat-talb bla waqfien. Pawlu wkoll jenfasizzan eżistijej. Aħseb wara Omna Marija jekk mhix ħadd tiskot fuq dir-realtà. U l-fatt li l-iktar ħaġa l-Madonna tkellimna hawnhekk hija talb ġewwa Fatima, din trid tiġġenna nirriflettu sew fejn qiegħda il-ħajja tat-talb tagħna. Eżistijej. Il-Madonna tagħmel referenza għat-talba tar-Rosarju. Din nafuha Fatima u assoċjat mat-talba tar-Rosarju. Il-Madonna ta' Fatima hija s-Sultana tar-Rosarju. Eżistijej. U t-talba tar-Rosarju hemm żewġ modi kif aħna anke nistgħu nitolbu biha. Hemm il-mod kontemplattiv. Jiġifieri li inti timmedita l-misteri u tipprova tidħol fihom. Issa, għalkemm dan huwa mod anke propost mill-Knisja, Ġwanni Pawlu II għamel dell-enfasi f'Rosarium Virginis Marija, littra apostolika li titkellem dwar it-talba tar-Rosarju. Għalkemm dan hija talba proposta mill-Knisja anke b'mod meditattiv, kontemplattiv, il-verità hija li l-maġġoranza tan-nies ma jitolbux ir-Rosarju b'dak l-ispirtu, mhux qed tajba jew ħażina, għax Santa Teresa tal-Bab minn Ġesu hija stess ma kienx titolbu b'dak l-ispirtu, kienet issibha diffiċli biex timmedita r-Rosarju. Però ir-Rosarju hemm mod ieħor kif nitolbu wkoll, hija repetizzjoni tal-Ave Marijiet. Illi iżommuna maquda mal-qalba tagħhom li hija mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Dak illi fl-ispiritwalità tal-Knisja Ortodossa jew il-Griegi, Kattoliċi Griegi, il-Kattoliċi bit-tradizzjoni tal-Vant, għandhom it-talba ta' Ġesu, il-Jesus Prayer, ir-repetizzjoni tal-isem ta' Ġesu. Ġesu bin David ikollok nina minni mitneb. Għalina l-insara kattoliċi tal-punent żviluppat ħafna anka fit-talba tal-Rosarju din it-talba ta' repetizzjoni tal-isem ta' Ġesu ġiet maquda eżisti fil-kuntest tal-Rosarju. Allura iva li anka waqt li aħna għaddejjim ċertu xogħol, waqt li aħna qegħdin insuqu, waqt li aħna qegħdin jogging, waqt li aħna qegħdin mixin, nistgħu anke qed nisimgħu Rosarju fuq il-mobile eżistijej jew fuq l-internet jew b'modi oħrajn b'sidi fil-karozza, u anke jekk moħħok mhuwiex kompletament hemm, imma inti waqt li qed tagħmel xi ħaġa oħra qed titlob ir-Rosarju, ukoll hija mod kif aħna ir-Rosarju jiena nkunu fil-preżenza tagħha. Ġifieri ir-Rosarju hemm il-mod meta nifqu noqogħdu bil-qiegħda nimmeditawh, nikkontemplawh u dan għandna nagħmluh. Eżisti. Però dan mhux l-uniku mod ukoll, il-mod ieħor li meta ir-Rosarju jkun dak li jakkumpanjana f'affarijiet oħra. U hija sabiħa għax isna qed nagħmlu affarijiet l-oħrajn, fin mara tad-dar li qed issajjar, li qiegħda tnaddaf, jew qiegħda f'uffiċċju qed tagħmel xi xogħol li jippermettilek issegwi ftit hekk din it-talba. Għaliex le eżisti. Jakkumpanjana fil-ħajja ta' kuljum f'aqda s-sieħa ma' Marija biex inkunu fil-preżenza tagħha. U r-repetizzjoni tal-Madonna hija itolbu ir-Rosarju u terġa' tenni għal xiex għat-tmiem tal-gwerra. Alla eżisti ħares li din id-dinja u jferre qalbu meta jara l-bniedem jiġġieled, il-bniedem mingħajr paċi. L-istess Omna Marija, għax hija maquda malla l-ħarsa tagħha hija l-ħarsa tagħha fuq l-umanità, fuq l-istorja. U tridna
nitolbu rużarju bħala talba tal-paċi. Il-Madonna hija sultana tal-paċi u rużarju għat-talba tal-paċi. Għaliex fil-qalba ta' rużarju huwa Ġesu li kif jgħid San Pawlu għall-paċi tagħna. Meta nitolbu rużarju nitolbu ma' Marija u jkollna l-esperjenza ta' Elisabetta li ma' Marija hija timtela bl-Ispirtu Santu. U wieħed mill-frott tal-Ispirtu huwa il-paċi. SSTA. Kemm sabiħa niftakru meta nitolbu ma' Marija ir-rużarju isna Elisabetta u l-Madonna u Elisabetta timtela bl-Ispirtu jew il-Madonna ma l-Apostli fiċ-ċenaklu fejn l-Apostli jimtlew bl-Ispirtu. Talba ta' rużarju biex ngħidu hekk iġib il-manifestazzjoni tal-Ispirtu Santu. Allura ġib il-paċi, l-imħabba, l-fejqan, il-mirakli, dak li għamel l-Ispirtu talla. Imbagħad din id-dera tkompli billi l-Madonna tipprepara dak li se jiġri fid-dera ta' wara f'Ottubru. Tgħid illi se tidher taħt il-ġbija tal-Madonna tad-Duluri, il-Madonna tal-Karmnu. Dawn imbagħad narawhom aktar fid-dettall meta niġu għall-aħħar dera. Tħabbar ukoll tantiċipa tħejji għad-dera anka ta' San Giuseppe li ħajder mal-Babbin Ġesu u jbierek id-dinja. Nitkellmu wkoll fuq dan il-qudiem. Imbagħad tgħidilhom affarijiet prattiċi għalihom. Is-sagrifiċċji tagħkom joġbuh lill-Alla. U ma jridkomx jorqdu bil-ħabel iżda għandkom tilbsuh biss matul il-ġurnata. Tkellimhom fuq is-sagrifiċċji li kienu qegħdin jagħmlu. L-ewwel ħaġa tgħidilhom milli kien joġbu lill-Alla. Eżistijaj sinjali tfal kienu qed jagħmluhom b'intenzjoni retta u qed jagħmluhom mill-qalb. Għax dak li joġob il-Alla huwa dak li jsir b'intenzjoni retta u dak li jsir mill-qalb tal-bniedem. Però tgħidulhom ukoll biex ħanitek ma jissaġerawx dan is-sagrifiċċju. Kienu jagħmlu jorbtu ħabel ma' qaddhom. Ibsuh biss matul ġurnata, matul il-lejla tgħidilhom le. Hawnhekk anke l-Madonna, is-sagrifiċċji li Alla jitlob minnha mhuwiex jitbatija fiha nfisha mija l-imħabba li toħroġ minn dik is-sofferenza. Għax fis-sofferenza toħroġ l-ikbar imħabba u l-ikbar sagrifiċċju hu l-imħabba. Walek il-Madonna hija il-moderazzjoni li jaf kollox anka fis-sens ta' sagrifiċċji li t-tfal kienu qegħdin jagħmlu. Luċija kif smajna anka fl-aħħar programm kien hemm ħafna nies imdawrin ma' tfal jitolbuhom għall-fejqan tal-familjari tagħhom u Luċija hawnhekk tinterċedi. L-interċessjoni quddiem Alla permezz tal-Madonna. U speċjali għall-morda tkellimt fuqha l-aħħar darba. U l-Madonna twieġeb iva se nfejjaq il xi wħud iżda mhux l-oħrajn. Hawnhekk eżisti mhijiex fidejna, aħna nistgħu nitolbu issa l-grazzi li Alla jagħtija fidejh. Importanti li aħna nitolbu ninterċedu jkollna qalb miftuħa, żgur li Alla jagħtina anke permezz ta' Omna Marija dak li hu taġid għalina. U mbagħad terġa' tħejji għall-aħħar dera. F'Ottubru nwettaq miraklu biex kulħadd jemmen. Innutaw li din id-dera ta' Settembru li hu partikolari fiha b'differenza mid-deret l-oħrajn li tipprepara għad-dera ta' wara, l-aħħar dera. L-aħħar dera li kellha tkun dera deċiżiva eżistijaj. L-aħħar dera li kellha ċerta importanza. L-aħħar dera li baqgħet tissemma eżistijaj minħabba l-miraklu tax-xemx li jsir, eċetera, eċetera, eċetera. Ma Marija tħejji. F'dan moment isa bħal Ġwan il-Battista li qed iħejji għal Kristu. Dik li qed tħejji għal xi ħaġa ikbar, tħejji l-qlub qed tipprepara tiftaħ il-qlub. Eżistijaj. Omna Marija anke lilna fil-ħajja tagħna. Tħejjina u tippreparana għal dak li l-mulej irid jagħmel fil-pass li jmiss fil-qlub tagħna. Jalla aħna nibqgħu nagħtu widen għas-sejħat ta' Omna Marija fil-ħajja tagħna. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-mulej jagħtikom islem.